Aktar minn 850 student fl-MCAS qed japplikaw dak li jitalmu ta' kuljum fil-kolleġġ fi sfida ta' ħiliet. Skills Challenge se jsir fuq 3 ijiem. L-element ta' kompetitività se jiswa mhux biss bħala motivazzjoni għall-istudenti biex joħolqu l-aqwa prodott, iżda wkoll biex il-parteċipanti jieħdu toma ta' x'inhi l-kompetizzjoni fis-suq meta joħorġu fid-dinja tax-xogħol. B'kollox hemm 65 sfida u jsegwu x-xogħol hemm nies mill-industrija li qed jgħinu fl-attività permezz ta' ġurija u appoġġ finanzjarju. Il-General Manager tal-MCAS Gateway to Industry, Stephen Vella, tkellem dwar id-determinazzjoni tal-istudenti li qed jieħdu sem u kif din se tkun rikonoxxuta. U ħatinata naturalment ċertifikat lil kull parteċipant. Iżda barra minn hekk min se jiġi l-ewwel fl-erja partikolari tiegħu ħajjingħata anke l-medalja tad-deb u ċertifikat ukoll biex ikun jista' jużah anke aktar il-qudiem bħala portfolio tiegħu għall-industrija. Biex nieħdu toma ta' x'inhuma l-proġetti li qed jaħdmu fuqhom l-istudenti, tkellimna ma' students tal-inġinerija. Minn ġol laptop qed nibagħtu serial data għal ġol PLC ukoll biex meta aħna nibagħtu ċertu data jagħmel ċertu sekwenza. Pereżempju aħna qed nibagħtu data ta' Go 1 u qed jagħmel sekwenza biex joħroġ il-pistons u jdaħħalhom skont kif qed ngħidulu fil-programming. Student mid-Dipartiment tal-Istudju Elettroniku spjegalna kif il-proġett tiegħu għandu użu prattiku ħafna. Bħalissa qed naħdmu fuq proġett fejn nimmonterjaw it-temperatura ta' friġis industrijali u bażikament naraw li t-temperatura qiegħda kif jissettjaħħa minnu in charge, pereżempju minn ngħidu bejn 20 u 30 degrees dejjem hekk. Jekk taqbeż dan il-limit jew tinżel taħt dan il-limit, nibagħtu messaġġ lill-owner u ninformaw u kif ukoll inħadmu fan biex it-temperatura nerġgħu nippruvaw nistabilizzawha kemm jista' jkun. Din hija biss toma ta' uħud mix-xogħlijiet tal-istudenti mqasmin f'dipartimenti differenti. Sa nhar l-erbgħa l-pubbliku mistieden iżur l-MCAS fejn jista' jara spettru ta' xogħlijiet minn istudenti li qed joħolqu sistema innovattiva minn taqida ta' wires għal studenti tax-xahar li mit-taqida tax-xahar fuq il-manekini tagħhom joħorġu stil kreattiv.